L-istudenti li qed jattendu l-programm edukattiv GEM 16 Plus se jingħataw esperjenza ta' xogħol skont il-ħiliet u l-ħajriet tagħhom. Dan wara ftehim milħuq bejn il-Ministeru tal-Edukazzjoni u l-GRTU. Paula Bela, il-President tal-GRTU, innota kif dan il-ftehim intlaħaq anki għaliex it-tkabbir ekonomiku ta' Malta jeħtieġ jiġi sostnut b'riżorsa umana li tirrispondi għall-eżiġenzi tal-istess ekonomija. L-ekonomija tikber kuljum. Allora meta tikber l-ekonomija? Il-bżonn li jkollok il-nies anke l-skills u anke l-ħaddiema disponibbli li jaħdmu huwa importanti ħafna. GEM 16 Plus huwa programm edukattiv li beda f'Ottubru li għadda u li joffri tagħlim lill-istudenti li spiċċaw is-sekondarja biex jtejbu l-marka tagħhom fl-eżamijiet fil-livell ordinarju, fil-Malti, fl-Ingliż, fil-Matematika, fil-Fiżika u fl-ICDL. Carmel Mikallef, il-Project Leader ta' GEM 16 Plus, spjega li saru wkoll numru ta' sessjonijiet biex jippreparaw lill-istudenti għad-dinja tax-xogħol. Dan huma żgħażagħ li bażikament issa spiċċaw mill-età obbligatorja tal-iskola, però qed iħarsu l-qudiem lid-dinja tax-xogħol. Għalhekk aħna nkunu dak il-pont illi mid-dinja tal-iskola nitfgħu fid-dinja tax-xogħol u rridu jaraw dawn x'ħajriet u inklinazzjonijiet li għandhom biex ikollhom xogħol utilissimu, xogħol li verament iriduh. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Everest Bartolo qal li fl-aħħar xhur sar stariċ dwar in-nuqqas ta' ħiliet li għandna f'Malta. Għaldaqstant faħħar dan il-ftehim li se jgħinu jipprepara li żgħażagħ jintegraw iktar b'mod faċli fid-dinja tax-xogħol.